Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Il-Milied ta' Santa Klaws ta' Lavina Tien. Kienet ġurnata sabiħa f'Diċembru. B'sema ikħal ċar. Is-siġar kienu miksija bis-silġ. L-atmosfera tal-Milied kienet tinħass sew. Imma l-bogħod fid-dar ta' Santa Klaws kien hemm skit perfett. Ma kienx hemm it-taħbit tas-soltu, bit-tgeżwir tar-rigali tal-Milied. Għax Santa Klaws kien ma jiflaħx. Imsiken. Issa x'se jgħidu t-tfal? Se jibqgħu bla rigali din is-sena? Santa Klaws beda jaħseb u jinkwieta fis-sodda. B'daqqa waħda sema ħoss ġej minn barra. Ittawwal mit-tieqa u ra l-erba ċrif tiegħu. Jistennew għall-kwiet bħas-soltu. Imma dderu bla nifs. Kienu qishom għadhom kemm waslu minn vjaġġ twil. Santa Klaws ħares sew lejhom. Ma setax jemmen dak li kienet jara. Wara ċrif kien hemm dudu twil ta' slitti. Bit-tfal xkejknin libsin ħwejjeġ ikkoloriti. Niżlu wieħed u waħda fuq is-silġ. U baqgħu sejrin dritt lejn id-dar ta' Santa Klaws. Dak il-ħin instema' t-taħbita fuq il-bieb. Għaddu! Għajjat Santa Klaws. Issa qabditu kursità kbira. Daħlet tifla żgħira. Tgħannaq pupu magħha. Santa Klaws, smajt li ma tiflaħx. Ħa, hu l-pupu tiegħi biex iżommlok kumpanija. X'rittu dan Imma? Grazzi ħafna, għalilha Santa Klaws u kien jaf l-ismijiet tat-tfal kollha. Imbagħad daħal tifel żgħir, f'idejh kellu rigal miksi b'karta ħamra. Santa Klaws, smajna li ma tiflaħx. Għalhekk dimlilek din il-kutra, ħalli żommok sħun fil-jiem kesħin tax-xitwa. X'sorpriża din Paul, kemm għandkom qalbkom tajba? Qallu kuntent Santa Klaws u jtabtablu fuq rasu. U t-tfal taħlu wieħed u waħda. Il-koll b'rigal speċjali għal Santa Klaws. Għalih kellhom gallettini, kejkijiet, kalzetti, ingwanti, kodba, jigsaw puzzles u anka siġra żgħira tal-Milied. Xi ħlew! Ir-rigali tal-Milied ġabuhom lili din is-sena. Staġeb Santa Klaws. Isa, ejjew ħankawduhom flimkien dawn ir-rigali sbieħ li ġibtuli. U ġabar l-tfal madwaru f'ċirku kbir. Santa Klaws, liema rigal oġbok l-aktar? Għajtet Imma. Eżis tfal, għalilhom ferħan Santa Klaws. L-isbaħ rigali għalija llum kienu l-imħabba u l-qalb tajba li kollha kemm intom urejtuni. Dawn huma l-aqwa rigali. Santa Klaws
ħares bil-ħlewwa f'għajnejn kull tifel u tifla. Dan huwa l-Milied ta' veru? Imbagħad għandna waħda kbira miegħu l-tfal kollha. Il-Milied it-tajjeb. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.